Fit-twettiq tal-uffiċċju Avdatliki nieħu ħsieb imħabba speċjali l-Presbiteri Tutjani kollha, kollaboraturi għażiż tal-Isra, kif ukoll ir-reliġjużi irġiel u nisa imsieħba fl-istess ħidma. Infittex ukoll b'attenzjoni kbira li nħeġġeġ il-vokazzjonijiet fil-Knisja biex jitlaħħqu kif imiss il-ħtiġijiet spiritwali tal-Knisja kollha. Naraf u nġib il-quddiem id-dinjità propja tal-lajċi u s-sem tagħhom fil-ħidma tal-Knisja. Nieħu ħsieb ukoll li b'ħeġġa partikolari nġib il-quddiem il-ħidma missjonarja għall-evanġelizzazzjoni tal-poplu. Nilqa' li nattendi jew inwieġeb waqtu u meta niġi msejjaħ għall-konċilji jew laqgħat oħra kolleġjali leġittimi. Dan jien inwiegħed hekk Alla jgħinni u dan l-Evanġelju li qed immiss bidejja.